نشوف دنيا مجلى كلها جديدة kontra l-ħin lanqas għandna ċans ingawdu il-ġimli bihim dawrin jekk l-adulti dejjem jaħdmu xogħol nar u xogħol bil-lejl aħna żgħażagħ studju waqt li żmien jiġri għaddej ejjew nieħdu ftit momenti naraw dal-matlu ix-xemx waqt li l-kwieqeb jitfu dawlhom xena jisbaħ minna m'hemmx ejjew nieħdu ftit minuti ħalli ngawdu l-ħolqien m'hemmx aħlan mal-blat jitbewwes dan il-qamar ċar fit-tliet l-għana tal-merin fil-bejta bih jitbaxxa kull maħluq